Inselmulkom u nilqawkom għal episodju ieħor x'qrajt dan l-aħħar li llum se jlaqqana ma' Ramona De Pares. Ramona hija l-editriċi tar-rivista Sunday Circle, kif ukoll l-assistenta editriċi ta' The Sunday Times, fejn tieħu ħsieb is-sezzjonijiet tal-kultura, l-ivvjaġġar u l-ikel. Il-kotba minn dejjem kienu parti importanti minn ħajjitha u tista' tgħid l-aktar ħbieb kostanti tagħha. Hija taqra minn kollox, iżda għandha imħabba partikolari lejn il-contemporary fantasy, speċjalment awturi bħal Neil Gaiman, Clive Barker u China Miéville. Iżda taqra wkoll stejjer ta' delitti tradizzjonali bħal dawk ta' Ruth Strandel u Agatha Christie. Allura Ramona, tgħidilna ftit xi rajtna l-aħħar. Dan l-aħħar qed nerġa' naqra Lock and Key li hija serje ta' graphic novels miktuba minn Joe Hill. U tista' tgħid kombinazzjoni skoprejta meta skoprejt l-awtur Joe Hill meta kien se joħroġ film jismu Horns illi kien se jaħdem fih Daniel Radcliffe. U bdejt naqra l-istorja, interessatni u niskopri li hija bbażata propjament fuq ktieb li kiteb Joe Hill. Rajt daqsxejn fuq dwaru dan u niskopri wkoll li huwa t-tifel ta' Stephen King. Meta kont żgħira vera kont akkanita l-istejjer ta' Stephen King, jekk tista' tgħid li kont horror fan. Issa da żmien mhux daqshekk imma insomma. Però speċi ovvjament il-konnessjoni iktar ġibditni u Deċidejt li qabel ma joħroġ il-film naqbad nilħaq naqra l-ktieb biex mhux imbagħad speċi ta' nkun naf l-istorja u tiġi għal xejn. U oġobni ħafna u bdejt infittex kotba oħra tiegħu tista' tgħid rajt kollox li kitabu għandu ħafna horror fantasy books li huma epiċi tista' tgħid vera li għaddu minn ġenerazzjonijiet jieħu ħafna mill-istil ta' missieru, però iktar ovvjament b'mod kontemporanju. U mbagħad skoprejt li għandu wkoll din is-serje ta' graphic novels. Għall-ewwel kont daqsxejn xettika speċi peress ma kienx magħruf bħala għal graphic novels stil kompletament differenti, però l-istorja interessatni u dittini darba li qed naqra jiġifieri vera tiġbdek. U se ngħid li toħroġ kważi kollax l-iktar ħaġa li dejja mill-graphic novels tibqa' bil-kurżità trid toqgħod tistenna wara li biex joħroġ li jmiss, però waħda mill-favoriti tista' tgħid bħalissa. Tajjeb, tista' tgħidilna ftit dwar l-istorja ta' Lock and Key? Bażikament l-istorja ddur ma' tliet aħwa. Dawn xin jiftaħ l-ewwel volum ikun għadu kemm inqatel missierhom b'mod vera atroċi u il-mama tagħhom tiddeċidi li toħodhom jgħixu lura fejn kien trabba, proprju fejn kien trabba missierhom, f'din id-dar li jisimha Key House. Ma l-ewwel nindunaw li hemm xi ħaġa partikolari f'din id-dar għax l-istejjer jaqbżu ħafna kronoloġikament imorru fil-passat u juruna xeni fejn il-missier qed jispjega dwar il-ħajja tiegħu meta kienet jikber f'din id-dar u mal-ewwel tinduna li hemm xi ħaġa mhux tas-soltu. Jidħlu ħafna elementi fiha fejn naraw li l-istorja tal-familja. Allura inti filli qed taqra fuq x'qed jiġri issa f'daqqa waħda tieħu spjegazzjoni billi l-ktieb jaqbiżlek fis-snin tal-passat. U mbagħad ovvjament jinvolvi ruħu wkoll il-persuna li jkun qatel lil-missierhom fejn naraw l-ewwel elementi sopranaturali speċi ta' jidħlu, naraw il-ħabs qed ikellem ċertu entità li jisa qiegħda fl-ilma, u mbagħad naraw li din l-entità tinstab xi mod jew ieħor ukoll ġewwa d-dar fejn qed joqogħdu dawn it-tfal issa u li t-tifel iż-żgħir qiegħed jikkomunika magħha, mbagħad jibdew jiġru affarijiet dejjem iktar strambi. Tista' tgħid il-fulkru tal-istorja kif forsi juri t-title ukoll Lock and Key huwa madwar kollezzjoni ta' ċwievet li jinsabu moħbijin ġewwa din id-dar. Kull ċavetta għandha proprjetajiet partikolari u dawn il-proprjetajiet intirtu minn ġenerazzjoni għal ġenerazzjoni f'din il-familja. Allura fl-ewwel ktieb niskopru li t-tifel iż-żgħir isib din iċ-ċavetta illi tħallih joħroġ barra minn ġismu u imur fejn jrid f'forma ta' fatat u jista' jispija fuq nies oħra u hekk. Bad kull ċavetta oħra pereżempju għandha l-poteri li inti tista' timmanipola l-memorji ta' dak li jkun. Ma rridx ngħid wisq dettalji ovvjament. Fuq hemmhekk, interessanti ħafna naħseb ħajjarnihom biex jaraw dak ktieb. Grazzi ħafna tal-li kont magħna Ramona. Grazzi lilek. Nirringrazzjaw lilkom tal-li segwejtuna, tinsewx tagħmlu like tal-Facebook page tagħna, National Book Council Malta u tibatulna dwar x'qed taraw intom dan l-aħħar. Ħalli fl-aħħar ta' din is-sensiela jiġi ħadd minnkom u jaqsam dak il-ktieb magħna. Sadattant narawkom il-ġimgħa d-dieħla u aqraw imqar nitfa' kuljum.